F'attività politika l-ħat il-Prim-Ministru espona -E, u koll il-RE u il lo li li la proposizzjoni ta' Bernard Grek. F-marsa xlok Dr. Abela li referenza għal dak li konkluda bil-fatti l-Auditur Ġenerali brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. U rapport tal-Auditur Ġenerali li ġie publikat din il ġema il-tielet parti tal-rapporti għaw dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet propju jikkonferma? u jgħati prova ċara ta' kemedin naħdmu differenti. Il-Prem-Ministru stqar li jittilet parti tar rapport mux bisturi biċar il mod li jitt jahdem biħdan il-gvern izdaw kol il-pozizjoni b li gvern fil-konfront ta' Stewart. Messaċ kostanti li joħroġ minn kull parti ta' dan il-rapport uwa dak il-li dejjem naħna. Li ma Stewart konna sodi u dejjem ed onoraw l-obligitakum u l-ftajij mid-deċizjoni finali kienet li jaħna ma kon nissen bdluħ. Il-Prem-Ministru spiega kif l-sfond tal-publikazzjoni ta' telet parti tar rapport tal-Auditur Ġenerali, il-Gvern irrit li jiddiskutiħ fil-Parlament, izda l-Oppozizjoni rifjutant dan id-dibattitu. Nitolbu l-Oppozizjoni biex niddiskutu il-rapport ġewa l istituzzjoni tal-Pajis u l-Oppozizjoni tir-rifjuta illi tiddiskutiħ. Un saqsi għala jena, u bdew jajdulna mux il-lum, un id-diskutu ħada, jew petada. ħada un saqsi jena, ħna konna din l-esti biex nid-dibattu tafu għala ma jiridu xid-diskutuħ, għax jafu li l-għverniet kontinuamente ħares l-interessi tal-pajiz. Għonek il-Prem-ministru t dwar il-prioritajiet tal-gvern e kif issa l-isplariet jinsabu l-ura fideħ għara d-deċizjoni tal-orti. Fil-fat, għar fil gvern se jkompli sosni u jisaxħa għas serviz ta' saxħa u l-kondizjoniet ta' xol tal-ħaddima ikunu protetti fil-wat li tkun implementata l-vizjoni għatri l-qoddim għal dawnit let s-plariet. U dim t tattiċi mil-bankiet tal-oppozizjoni, il-Prem-ministru l osservazzjoni politika dwar il moti li l-Partit Nazjonalista jgħat jemmina il funzjonijiet li għandu jgħaddi. L-oppozizjoni drajnija, semmi għak enerġan intu senerġa, insemmi fil-loba politika Partiġana. Meta jandum zew illi jafu jilabu fijom, jow jatu il gambett til-xurxin u jiġildu bejnietom. Meta ma jkunuċet jatu il gambett til-xurxin, jiprufa u jkisru l-pajis. Da kuma, izzew illi jemnu fijom.